Sorsi fih dan il-korp tal-pulizija konfermaw li Konrad Mizzi u Keith Schembri jaqgħu fil-mira tal-investigazzjoni kriminali ta' 17 Black. Da meta l-Prim Ministru Joseph Muscat jibqa' jsostni li l-kumpanija 17 Black qiegħda tiġi investigata u mhux nies fil-gvern tiegħu. Min-naħa tagħhom is-sorsi fih dan il-korp tal-pulizija spjegaw li l-batti bekki dwar jekk Konrad Mizzi u Keith Schembri humiex qed jiġu investigati huma biss logħob bil-kliem u li l-pulizija qiegħda taħdem biex tistabbilixxi l-fatti kollha fil-każ. Għal ukoll li l-fatt li hemm nies esposti għal politika li jaqgħu fil-mira tal-inkjesta mhuwiex ideali biex titmexxa inkjesta daqshekk delikata. Ix-xahar li għadda ġie żvelat li s-sit ewlieni tal-kumpanija 17 Black huwa wkoll wieħed mis-sidien tal-Power Station il-ġdida li swiet 450 miljun euro. 17 Black hija l-kumpanija li kienet ser tkun qed tgħaddi 150,000 euro kull xahar lil Harmville u Tilgate li huma l-kumpaniji fil-Panama ta' Keith Schembri u Konrad Mizzi. Is-sorsi spjegaw kif bħalissa l-investigazzjoni kriminali qed tiffoka fuq is-sidien tal-kumpanija u li ser tkun qed tinvestiga r-rabtiet ma' żewġ min-nies li huma esposti għal politika, jiġifieri l-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi u Chief of Staff Keith Schembri. Minkejja dan kollu, il-Prim Ministru Joseph Muscat jibqa' jinsisti li l-inkjesta dwar 17 Black u mhux fuq Keith Schembri u Konrad Mizzi.